ir-rokna hija miġjuba mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Kull xahar għandu xi qawl marbut miegħu, ħafna minnhom ikunu dwar it-temp li nistennew f'dak ix-xahar, oħrajn ikunu dwar xi drawwa assoċjata miegħu. Ejja nduru s-sena xahar u nsemmu xi qwiel marbutin magħhom. Jannar nassoċjawh mal-Bart u l-Ksieħ. Fil-fatt ngħidu il-Bart ta' Jannar iqaxxar ġilt il-ħmar għax il-kesħa tkun qalila wisq f'dan ix-xahar. Ngħidu wkoll aħjar il-Bart ta' Jannar mix-xemx li ma ssaħħanx. Frar norbtuh max-xita, frar fawwar jimla l-bjar. Tant ikollna xita u mal-temp f'dan ix-xahar li għandna qawl jgħidlek. Frar jiġbor lil kulħadd id-dar. U veru, Jannar u frar huma xarejn ta' mal-temp kbir u għandna xi qwiel dwarhom tnejn flimkien. Wieħed jgħid Jannar kiefer imma frar għandu dwiefer. U l-ieħor jgħid Jannar u frar ma jħallux qattus għad-dar għax kif nafu l-qtates iqattaw l-ewwel xhur tas-sena jiġġerrew u jinnamraw. L-aktar qawl magħruf dwar Marzu aktar xu Marzu Marzellu, in-nanna taħraq il-moxt u r-rixtellu. Hemm femijiet differenti dwar dan il-qawl, ħafna jgħidu li ġej mill-fatt li f'Marzu tant tkun kesħa qawwija li n-nanna sa tasal taħraq l-għodda tal-insiġġ, il-moxt u r-rixtellu. Marzu huwa wkoll assoċjat mal-allerġiji għax ikollna ħafna trab tal-fjuri fl-arja. Għalhekk ngħidu f'Marzu l-flissjonijiet komuni bħax-xebbiet. Ngħidu wkoll f'Marzu aqlam nieħrek u qarzu. Il-verb qarzu ġej minn tqartas, jiġifieri tgeżwer, għax toqgħod tgħid f'dan ix-xahar jew minħabba l-Bart jew minħabba l-ħakk li jaqbdek f'imnieħrek ġieli jkollok aptit ta' ilgħu minn postu. April ix-xahar tal-boloħ, ngħidu hekk għax dan ix-xahar jibda bil-ġifa tal-ewwel ta' April. Ngħidu wkoll f'April id-dubbiena tagħmel żinn u sħaba tmur lilin għax tkun bdiet ir-rebbija. Ix-xita tbatti u jibdew ġejjin l-insetti. Hawn ieħor sabiħ jgħid hekk. April jagħmel il-fjuri u Mejju jieħu l-unuri. Xi kultant fil-ħajja jiġri li xi ħadd jieħu l-prosit ta' xi biċċa xogħol li jkun beda jew għamel ħaddieħor. U la semmejna x-xahar ta' Mejju ma nistgħux ma nsemmux il-qawl. F'Mejju aħsad imqar kien plejju. Mejju huwa x-xahar tal-ħsad u l-qawl itina parir naħsdu kollox. Imqar il-plejju tip ta' fjura komuni f'dak iż-żmien. F'Ġunju tibda sħana u fil-fatt ngħidu Ġunju Ġunjett ineħħi l-qmis u d-dublett. Għandna qawl ieħor dwar is-sħana ta' dan ix-xahar hija hekk. Ġunju għall-omma Manju fis-sodda jagħtina banju. Jiġifieri f'Ġunju tant ikollna omma sħana kbira li fis-sodda nsiru għarqana xraba. Ġunju huwa wkoll marbut mal-ħsad u dris u man-nemus. Għalhekk ngħidu Ġunju xahar ta' dris u fis-sodda tħoss il-qris. U wkoll xahar tajjeb għall-bidwi u għas-sajjiet tant li ngħidu f'Ġunju l-bdiewa għarqana u l-uċuħ daħkana. Ngħidu wkoll f'Ġunju s-suq mimli ħut u s-sajjiet bil-flus fil-but. Wara Ġunju jiġi Lulju, dwaru ngħidu hekk. Lulju ix-xahar tal-omma għax tkun sħana kbira. Ngħidu wkoll Lulju l-ħajjatin jibdew jaqilgħu xi karlin. Kif nafu il-karlin u munita li kienet tintuża fl-antik. B'dan il-qawl nifhmu li f'Lulju il-ħajjata jiżdiedilhom ix-xogħol għax il-ġurnata titwal u jkollna ħafna okkażjonijiet soċjali. Awwissu nassoċjawh ma' sħana u mal-frott tas-sajf l-aktar l-għeneb. Ngħidu awwissu x-xemx taħarqu u x-xita tmissu. Minkejja li t-temp ikun sun ħafna f'dan ix-xahar ġieli jkollna l-ewwel ħalba xita. Ngħidu wkoll f'awwissu l-għeneb iħallik tmissu. Dwar Settembru ngħidu f'Settembru għas-salarju imur kull membru għax f'dan ix-xahar kienu jitħallsu ħafna nies fosthom il-qbiela u l-assara tal-għeneb. Għandna wkoll il-qawl Settembru, Settembrina jibdilna s-sala mal-kantina. Dan il-qawl George Mifsud Kirkop ifissru hekk. F'Settembru tant ikun riħisfel li n-nies fl-antik kienu jippreferu jinżlu għal frisk tal-kantina. Meta jasal Ottubru ngħidu Ottubru jidħol u joħroġ fit-Tubru. It-Tubru huwa xorta ta' tebut li kien jintuża fil-quddiesa tal-mejtin.
Bekk il-qawl aktarx jirreferi għad-dlam li jkollna f'Ottubru meta l-ġurnata tiqsar u jibda jidlam kmin ħafna. Novembru huwa x-xahar tal-mejtin u tas-sajf ta' San Martin. Il-bdiewa kienu jgħidu is-sajf ta' San Martin il-bidja tifraħ bih u bir-raġun. Qawl ieħor marbut ma' dan ix-xahar huwa f'Novembru jaqtaw ikissru u jżemblu. Il-verb iżemblu jew iżembel ifisser qiegħed il-frott u l-ħaxix f'tip ta' offa kbira. Il-qawl aktarx jirreferi għal proċess tal-ġbir taż-żebbuġ li jibda propju f'dan ix-xahar. U fl-aħħar nett jiġi Diċembru, ix-xahar tal-miliet. Ngħidu sal-miliet la bart u lanqas ksieħ. Għax f'Diċembru it-temp ikun għadu ma kesaħx u fl-aħħar xahar tas-sena bla ma rridu nibdew naħsbu fuq is-sena ta' wara. Il-qawl li wissina meta l-miliet taħt il-bejt, il-għajt fuq il-bejt. Jiġifieri jekk fil-miliet tagħmel ix-xita fi żmien l-għajt il-kbir ikun temp sabiħ. U dawk kienu l-qwiel ta' sena sħiħa. Toqgħod tgħid xi ġmiel ta' kalendarju tal-qwiel fasslu missirijietna? Issa tinsiex, kliem ix-xieħ żomm fih. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.